L-għodwa tajba nsellem lit-telespettaturi kollha ta' One li semmija ta' One Radio kif ukoll lilkom kollha li tissegwu din ix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Nilqa' miegħi lill-Prim Ministru Mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Abela. L-għodwa tajba lilek, Prim Ministru. Sellimlek Lien, nsellem lilek Neil, Christine, Kurt, l-bqija tal-poplu Malti u għawċi kollu ġurnata oħra sabiħa ħafna, f'perjodu sabiħ ħafna għal-Gżejjer Maltin. Sodisfatt li wara dak li għaddejna minnu f'daw l-aħħar ġimgħat illum verament qegħdin ngħixu mument sabiħ, għada se jkun aħjar millum, pita għada se jkun aħjar minn għada. Ekku l-intervista tal-lum hija kemm xejn differenti għaliex qed ngħidlek għaliex magħna ingħaqdu 3 ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti li se jkunu qed jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ġie mħabbar nhar it-tnejn illi għadda lill-Prim Ministru. Nilqa' miegħi mill-ewwel lil Kurt Sansone f'isem il-Malta Today, lil Christine Amajra minn Net Television kif ukoll lil Neil Camilleri minn di Malta Independent. Nibdew minnu fih biex jagħmel l-ewwel mistoqsija tiegħu Kurt Sansone. Bonġur, Prim Ministru. Il-pakkett ta' riġenerazzjoni huwa pjuttost pakkett ta' stimulu ekonomiku. Kull miżura għandha target speċifiċi biex tistimula setturi tal-ekonomija u forsi toħloq ir-ripple effects tagħha. Però hemm żewġ affarijiet li xtaqt inqajjem. Il-miżura tar-roħs tal-elettriku għal kumpaniji li ntlaqtu ħażin. Il-mistoqsija hi għalfejn din ma ġietx estiża wkoll għal familji. Kienet tkun miżura li twieżen lil dawn il-familji, miżura soċjali, però miżura wkoll li jista' jkollha għan ekonomiku għaliex kienet tkun se tħalli iktar flus fil-but ta' dawn il-familji biex imbagħad jonfqu f'da s-sajf li ġej. Għalfejn il-Gvern iddeċidja li dak li offra lill-kumpaniji ma jtixxu koll il-familji. Meta dawn l-aħħar 3 xhur intalbu joqogħdu d-dar, speċjalment familji bit-tfal mingħajr skola, fejn daw ikun smgħu aktar elettriku d-dar. U miżura oħra li ma kienitx f'dan il-pakkett, għal-inqas ma rajtix, it-turiżmu. Ħajerġa' jiftaħ l-ajruport, ovvjament hemm kompetizzjoni ġdida biex nerġgħu nibdew nattiraw turisti. X'miżuri hemm biex nħajru turisti jiġu Malta f'termini ta' marketing, f'termini anke ta' sussidji forsi? Grazzi Kurt, kif spjegajt tajjeb inti dan huwa budget pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li huwa wieħed targeted biex jerġa' jistimula l-ekonomija tagħna biex tibqa' dejja tiġri l qudiem kif kienet qabel il-bidu tal-pandemija. Dejjem tkellimna b'din in-narrattiva illi meta nidejna l-ewwel żewġ pakketti finanzjarji li skop warahom kien illi nżommu lill-industrija l-negozji tagħna ħajjin biex fil-mument illi tgħaddi l-pandemija u issa ddiet il-pandemija ikunu lesti up and running biex jaħarbu jerġgħu jiġru għax-xogħol. Hekk ġara u allura dan il-pakkett issa t-tielet pakkett finanzjarju l-aktar wieħed ambizzjuż fosthom huwa intis propju biex ikun jista' jagħti dak is-sapport neċessarju fejn huwa meħtieġ imma wkoll l-inċentivi neċessarji biex in-negozji tagħna jistgħu jaħdmu. Ma naqbilx miegħek illi inti għamil domanda speċifika vera bħala fatt illi l-kontijiet il-Gvern daħal sħab fil-kont tad-dawl għan-negozji tagħna l 3 xhur, ġifieri f'sem ta' 50% sa 1500. Ġifieri l-Gvern se jkun qed iħallas sa 1500 euro mill-kontijiet tan-negozji tagħna x-xhur ta' Lulju, Awwissu u Settembru ta' din is-sena. Mhux se jkun qed jagħmel hekk fil-każ tar-residenzi, però nfakkar li dan huwa pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li huwa wieħed targeted għal għan speċifiku, però fl-istess waqt ukoll tajjeb illi ngħidu lill-familji tagħna dawdew minn diversi inċentivi oħra nsemmi il-voucher ta' 100 euro. Wieħed illi gawda minnu kull persuna il-fuq minn 16 il-sena. It-traħħis fil-fuel bill li ħajidħol fis-seħħa għada 7 cents għal kull litru ta' diesel u petrol dak dik hija xi ħaġa li ser igawdi minnha kulħadd. U hemmhekk ukoll eżempju żgħar ta' kif dan il-Gvern iħares lejn l-industrija lejn il-negozji tagħna kif ukoll kif iħares lejn il-konsumatur. Ma supervjajniex u għadna fimna illi minn għandu pompa tal-petrol fuel station kien se jsofri ftit ta' telfi għadina għaliex xtara l-fuel bi prezz fit-traħħis ta' 7 cents kien ser imur minn taħt. Semmewna l-konsern tagħhom, poġġejna madwar il-mejda magħhom u se nagħmlu tajjeb ukoll għal dak it-telf li sofrew. Infakru wkoll li stajna morna fin-narrattiva popolari u ngħidu ma meta gawdew b'ċaqliqa fil-prezz tal-fuel
mhux huma żammewa ma nirraġunawx b'dak il-mod, aħna nirraġunaw b'mod li ninċentivaw lin-negozji tagħna. Traħħis qawwi massiv fil-taxxa tal-proprjetà. Dik hija miżura li gawdew minna eluf ta' persuni fosthom dawk li qegħdin fil-faxxa l-baxxa tas-soċjetà tagħna. Ġifieri min għandu konvenju ħajixtri l-ewwel dar residenzjali tiegħu u xtara appartament modest ta' bejn 150,000 għal 200,000 euro. Min xtara proprjetà qiegħed fuq konvenju ta' proprjetà u sa Marzu li ġej se jkun qiegħed jixtri proprjetà u għandu inkam modest se jkun qiegħed jifranka fuq 200,000 qed tifranka 7,000 euro f'taxxa. Ġifieri aħna millum għal dawn il-persuni kollha li qegħdin jipprospettaw li jkollhom il-familja tagħhom, li jkollhom ir-residenza l-ewwel residenza tagħhom, appartament modest, residenza modesta. Fuq 200,000 7,000 euro traħħis fil-kont tat-taxxa. Jekk inti fuq mill-klassi medja li għandek inkam aktar minn dak baxx u ħad tixtri proprjetà ta' 400,000 euro. 14,000 taxxa f'savings illi se jkun qed igawdi minnhom min qed jixtri barra, it-traħħis fit-taxxa ta' min qiegħed ibih. Jiġifieri hemmhekk ukoll kellna il-miżuri li fil-waqt li l-inċentiv primarju tagħhom, l-għan primarju tagħhom huwa wieħed illi jinċentiva n-negozji tagħna u l-ekonomija tagħna, imma fl-istess waqt dan sar billi iva gawdew in-negozji fuq naħa, min naħa l-oħra gawda wkoll il-konsumatur, il-persuna fil-faxxa l-medja tas-soċjetà tagħna, fil-faxxa tan-naħa ta' isfel, iva aħna ma nistgħu qatt ninsew li aħna gvern soċjalista ta' ruħ soċjalista u għalkemm dan il-budget, il-mini budget kien targeti tal-għan speċifiku, fl-istess waqt ukoll ma nsejniex il-dawk illi għandhom inkam baxx u għalhekk nerġa' mmur lura l-miżura tal-vouchers 100 euro l kull persuna. Ġifieri immaġina l-Partit Nazzjonalista li qiegħed fl-oppożizzjoni u lu m'għandux il-pis tal-finanzi fil-pajjiż wasal biex jagħmel proposta ta' 50 euro voucher. Aħna rdupjajnija 100 euro voucher għal kull persuna li għandha aktar minn 16-il sena u li tinsab fir-reġistru elettorali. Rigward it-tieni domanda tiegħek, domanda importanti ħafna, it-turiżmu. It-turiżmu jifforma bejn wieħed u ieħor terz tal-ekonomija tagħna. Mill-ewwel ta' Lulju l-ajruport ser ikun qiegħed jerġa' jiftaħ mill-ġdid għal dawk id-destinazzjonijiet kollha illi semmejna diġà, ser ikun hemm numru ta' destinazzjonijiet illi ser jiżdiedu u llum qiegħed f'pożizzjoni li nħabbarhom. Għamilna emenda żgħira fil-każ ta' Iżrael illi għalkemm kien maħsub illi jiddaħħal fil-lista oriġinali ta' pajjiżi li se jkunu qegħdin jiftħu għal mument ser jitneħħa minħabba l-monitoring li qegħdin nagħmlu fis-sitwazzjoni f'dak il-pajjiż, se jiżdiedu l-Italja ħlief għall-ajruporti li jinsabu fir-reġjun tan-Nord, Franza b'eċċezzjoni ta' reġjun wieħed, Spanja bl-istess mod ħadd tkun qed tinfetaħ b'eċċezzjoni ta' reġjun, il-Polonja, il-Greċja u l-Kroazja. Fil-15 ta' Lulju imbagħad jinfetaħ l-ajruport tal-bqija tad-destinazzjonijiet l-oħra kollha, jiġifieri għar-reġjuni ta' dawk il-pajjiżi li se jiġu esklużi għalissa u għall-bqija tad-destinazzjonijiet l-oħrajn. Qiegħed f'pożizzjoni wkoll li llum minħabbar illi b'effett minn ftit sigħat oħra se titneħħa il-dikjarazzjoni ta' emerġenza ta' saħħa pubblika, jiġifieri dik id-dikjarazzjoni li kellna fis-7 ta' Marzu li għadda fejn pajjiżna ddikjara emerġenza ta' għas-saħħa pubblika, dik se tkun qiegħda titneħħa wkoll din hija aħbar li hija importanti ħafna. U għar-rigward tal-budget li se jkollna biex inġibu t-turisti lejn pajjiżna hemmhekk se jkun hemm ukoll hemm il-budget tal-MTA tal-Malta Tourism Authority li għalkemm ma jissemmix b'mod speċifiku fil-pjan ta' riġenerazzjoni l-MTA diġà għandha budget hemmhekk u naturalment se jkollha l-fondi kollha disponibbli għaliha biex iġib l-akbar ammont ta' turisti lejn pajjiżna. Nistieden il-Kristin Amajra minn it-television biex tagħmel mistoqsija tagħha. Insellimek, Prim Ministru. Insellimlek, Ruth. Prim Ministru, ħana laċċa ftit mal-mistoqsija ta' Kert saqsik dwar il-kontijiet ta' dawl għal-familji, hija mistoqsija li ħafna saqsewk, hija xi ħaġa li inti għal xhur kellek l-entitajiet diversi jitolbuk biex traħħas il-kontijiet tal-familji. Kellek diversi entitajiet, il-Chamber of SMEs, l-MEA, l-MDA, il-Kamra tal-Avukati, ħafna entitajiet li talbuk traħħas id-dawl għal-familji. Dan ma sarx nhar it-tnejn, però illum il-Gvern ħass illi kellu idaħħal idejh fil-bwiet tal-familji Maltin u minflok forsi jagħti naqra sosten lil familji minflok għamel riklam daħal idejh fil-bwiet tal-familji Maltin u għamel riklam fil-gazzetti kollha ta' dan il-pajjiż. L-unika gazzetta li frankat forsi xi ħaġa lil taxpayer Malti il-familji Maltin kienet il-mument li rrifjutat
li tinxtara mill-gvern. Kif tista' xorta inti tiġi hawnhekk u tiġġustifika l-fatt li ma raħħasx il-kontijiet tal-familji meta għaddejjin minn żmien diffiċli, anka fid-dawl ta' dak li qal il-Ministru tal-Familji Michael Falzon din il-ġimgħa. U nallaċċaw wkoll ftit ma' dak li għadek kemat li se titneħħa l-emerġenza medika. Kif tista' forsi tispjega naqra din id-deċiżjoni li tieħdet meta din il-ġimgħa kellna 20 każ ieħor u l-R-factor reġa' telha 1? Grazzi Christine. Il-biża li kontinwament qed issir minn ċertu setturi li ngħidu għax tela l-R-factor. Taf li mhijiex waħda ġustifikata. Tafu li n-numri ta' infezzjoni f'pajjiżna għandna 36 każ biss. Jiġifieri dan huwa l-punt ta' tluq li rridu nitilqu minnu. Pajjiżna ikkontrolla l-imxija tal-coronavirus b'mod brillanti, b'mod eċċezzjonali li qed jirrikonoxxih kulħadd rata ta' mortalità mill-aktar baxxa. Jiġifieri ejja nitilqu minn dan il-fatt dan il-punt ta' tluq għaliex jekk aħna se nibdew nippruvaw nallarmaw u nbeżżaw lin-nies tkun verament disservizz lejn in-nies stess. Nirrifjuta illi naċċetta l-statement li għamilt inti, illi il-Partit Laburista jew il-Gvern ipprova jixtri l-medja. Ejja nkunu fatwali man-nies. Taf illi waqt il-pandemija, meta l-pandemija kienet fl-eqqel tagħha, saret talba mill-media houses kollha lill-Gvern biex nagħtu sosten finanzjarju. Din it-talba ġiet milquha. Kif għamluha preċiżament il-media houses mingħajr ebda kundizzjoni, jiġifieri l-Gvern saritlu talba u aċċetta biex jagħti sosten finanzjarju fosthom sosten finanzjarju li imur lejn taf kemm hija qawwija sosten finanzjarju li rċieva l-Partit Nazzjonalista tal-Media Link mingħand il-Gvern. Ġifieri saret talba mill-Media Link lill-Gvern fost il-media houses l-oħrajn u intlaqat kif saret bl-istess mod li saret mingħajr ebda kundizzjonijiet taf ukoll li fid-diskussjonijiet li kellna l-ġimgħa li għaddiet reġgħet saret talba mill-media houses kollha biex dik l-għajnuna tiġi estiża sa Settembru li ġej. Il-Gvern qal iva mill-ewwel mingħajr ma ebda kundizzjonijiet fosthom il-Media Link se jkun benefiċjarju bħal bqija tal-media houses l-oħrajn mingħajr kundizzjonijiet. Dan huwa għaliex aħna nemmnu li l-aħħar ħaġa li jista' jiġri huwa f'dan il-mument li tikrolla l-medja f'pajjiżna. Aħna bħala gvern nemmnu illi ewlenija fost il-kredenzjali demokratiċi li għandu jkollna hija medja b'saħħitha, medja li tiskrutinja lil gvern. Iva, u għalhekk dan l-invit li sar illum lil net television huwa wieħed simboliku, ma huwa wieħed li jfisser ħafna wkoll. Jien irrid li niġi skrutinat. Jien irrid li niġi skrutinat mill-medja kollha u lest li nwieġeb u noqgħod għal kull domanda li ssir mill-medja. Fosthom imma fimna illi iva f'daw l-aħħar ġimgħat kien hemm nuqqas ta' reklamar fil-medja minħabba s-sitwazzjoni kif kienet u li kieku ikkrollat media house imqar waħda kien ikollna problema f'dan il-pajjiż għax il-valuri demokratiċi tal-pajjiż kienu jkunu qed jinżlu l-isfel għal daqstant illi aħna tajna dak is-sapport finanzjarju kollu illi ntalab lill-medja ma mhux biex nixtru l-medja, anzi biex inżommu lill-medja aktar b'saħħitha biex tiskrutinizzana. Nista' nassikurak li l-akbar kritika li kellna kienet minn persuni illi tradizzjonalment jappoġġjaw lil partit jew lill Gvern Laburista li qalulna xiġifieri intom tappoġġjaw media houses illi fisawtu lill Gvern ma jagħmlux. Iva, għax hekk taħdem demokrazija jien irrid li jkolli skrutinju kontinwu fuq il-Gvern fejn iżbaljaw. Iġbdu l-attenzjoni dak huwa x-xogħol tal-medja għal daqstant żgur nista' nassigurak li l-appoġġ finanzjarju kollu li ngħata u se jibqa' jingħata kif intalab il-media houses ma sarx żgur biex tinxtara xi media house. Inkompli nżid però saqsejtni fuq il-kontat dawl diġà weġibt il-kert insemmi aktar miżuri finanzjarji illi affettwaw lil persuni illi huma jew fil-faxxa medja tas-soċjetà, fil-faxxa tan-naħa t'isfel tas-soċjetà, il-wage supplement ta' 800 euro fix-xahar illi qiegħed hemmhekk u ġie estiż sa Settembru li ġej propju biex naraw li l-familji tagħna, il-ħaddiema tagħna ma jitilfux l-impjieg tagħhom ġifieri dik il-persuna illi taħdem ġewwa lukanda. Se nibqgħu nagħtu 800 euro fix-xahar sa Settembru illi ġej biex naraw li dik il-persuna jkollha inkam diċenti, inkam tajjeb u li fuq u li bih tista' tgħajjex lill-familja tagħha. L-istess minn dak il-ftit illi tilfu x-xogħol tagħhom. Aħna li għamilna kien illi il-termination, l-unemployment benefit, saħansitra żidnieh aktar mill-paga minima nazzjonali, ġifieri min kien fuq paga minima nazzjonali u ġie terminat l-impjieg tiegħu waqt Covid, ħadd żieda fis-salarju tiegħu sakemm jibqa' dej dan il-perjodu. Jiġifieri dan huwa l-mod kif iva ħadna ħsieb iż-żar ukoll. Il-miżura forsi li tista' tidher kejkna, rifużjoni ta' 1000 euro ta' dak kollha li kellhom it-tiġ tagħhom u kellhom jipposponuh u nkorrew spiża addizzjonali. Inti tafx differenza tagħmel 2000 euro
għal dawn il-familji tagħmel differenza enormi. U iva, ħsibna fin-negozji tagħna, fl-aħħar mill-aħħar naħsbu fin-negozji tagħna, imma mhux għax aħna gvern tan-negozjanti u li ninsew li żgħir, għaliex nifhmu li jekk jikrolla n-negozju, awtomatikament se jbagħt iż-żgħir se jispiċċa mingħajr xogħol. Jiġifieri hemm mod kif tħares lejha u dak huwa l-mod li nħarsu lejha. Aħna ninċentivaw lin-negozji tagħna biex inżommu impjiegi fis-seħħ, impjiegi li ma jintilfux u impjiegi b'saħħithom. Dak hija l-mod kif għandu jħares gvern lejn sitwazzjoni bħal din. Kellna sitwazzjoni li qatt m'għadda minnha pajjiżna u sodisfatt ngħid li l-mod kif ittrattajniha kien wieħed li jagħmilna kburin bħala pajjiż, mhux bħala gvern issa, bħala pajjiż li kulħadd tagħmel il-parti tiegħu u ħriġna minnha b'dan il-mod tant tajjeb. Rigward il-kwistjoni tal-tneħħija tad-dikjarazzjoni ta' emerġenza ta' saħħa nazzjonali, meta titkellem dwar 36 każ attiv biss brata ta' trasmissjoni mill-aktar kontrollat qed nitkellmu ta' fuq medda ta' ġranet każ wieħed, xejn każijiet, xejn. U mbagħad jiddispjaċini ngħid għax ikollok ġurnata waħda jkollok 5 każ. Meta qed naraw x'qed jiġri ġara f'pajjiżi oħra, meta qed nitkellmu aħna jkollna sensiela ta' ġranet bla każijiet jew bla każ u jinħoloq da' sensazzjonaliżmu minn ċertu sezzjonijiet. Minn ċertu verament qed ikomplu jiċkienu dawk is-sezzjonijiet. Naħseb li tkun disservizz lejn il-pubbliku li wieħed jipprova jallarma dwar xi ħaġa li assolutament ma hemm ebda ħtieġa ta' allarm dwarha. Neil Camilleri minn The Malta Independent. Nsellimlek, inti ftitilu semmejt il-wage supplement li ħabbartu li qed jiġi estis ta' Settembru għalkemm ovvjament f'ċerta setturi fejn il-bżonn ikun qed jonqos l-ammont ikun qed jonqos bl-istess mod. F'intervista li kelli dil-ġimgħa mal-Ministru tal-Ekonomija Silvia Xkembri u qal li jista' jkun li jekk ikun hemm il-bżonn dan il-wage supplement jiġi estis anke wara Settembru li ġie estis ta' Settembru s'issa proprju għaliex imbagħad għandek il-budget ta' Ottubru u hemmhekk jittieħdu deċiżjonijiet differenti. Però wissa wkoll illi wieħed m'għandux isir dipendenti jew li ma jkunx hemm abbuż li din l-għajnuna li qed tingħata ma tintużax bħala skuża biex in-nies joqogħdu d-dar. L-ewwel ħaġa hemm indikazzjonijiet li dan qed isir li hemm min qed pratikament jażel li joqgħod id-dar jirċievi din l-għajnuna mingħajr ma jmur għax-xogħol. Kif se tagħmlu biex tibqgħu tagħtu din l-għajnuna fejn verament hemm bżonn u fl-istess ħin taraw li ma jsirx abbuż? U t-tieni mistoqsija għalkemm il-reazzjonijiet għal dan il-pjan ekonomiku kienu b'mod ġenerali pożittivi ħafna, kritika tista' tgħid unanima li saret kienet illi ma natax xi tip ta' bonus jew rikonoxximent lil frontliners. Issa dawn huma nies kien hemm ħafna eluf ta' nies involuti fil-pandemija, però il-frontliners speċjalment dawk fil-lat mediku kienu qegħdin jaffaċċjaw direttament dan il-virus, kien hemm minnhom illi għamlu ġimgħat il-bogħod mill-familji tagħhom propju biex ma jiperikolaw lil ħadd. Ma taħsibx illi fl-aħħar mill-aħħar ħaqhom iktar minn ringrazzjament u ċabċipa dawn in-nies jekk forsi ma tingħatax issa għaliex iċ-ċirkostanzi ma jippermettux, tikkonsidraw li forsi l-qudiem jingħata xi tip ta' rikonoxximent lilhom? Grazzi Neil. L-ewwel nett bil-tneħħija ta' dikjarazzjoni ta' emerġenza s-saħħa pubblika se jkun qed ifisser li dak li ftit avviżi legali li fadal fis-seħħ u li qed iħalluna milli mmorru għal normalità kompleta, naturalment se jkunu qegħdin jitneħħew ukoll. Biex nagħti eżempju ċkejken fejn għandek il-projbizzjoni ta' massimu ta' 75 persuna li jistgħu jikkongregaw li rajna f'dawn l-aħħar ġranet li toħloq diffikultajiet loġistiċi enormi u għalkemm fil-perjodu li saret kienet waħda li kienet tagħmel sens, kienet waħda ġurnata llum wieħed qiegħed jara li bil-mod kif qiegħda tant qiegħda kontrolla tajba s-sitwazzjoni f'pajjiżna illi dawk il-projbizzjonijiet issa naturalment se jkunu qegħdin jitneħħew kollha li ifisser li l-unika restrizzjoni li se jifdlilna se tkun dik tal-ajruport u naturalment mill-ewwel ta' Lulju dik se tkun qed tiġi revokata parzjalment u mbagħad fil-15 ta' Lulju allura nistgħu ngħidu li kull avviż legali illi ddaħħal mis-7 ta' Marzu l qudiem se jkun qiegħed jitneħħa u nistgħu hemmhekk nkun nitkellmu dwar normalità sħiħa. Dak li jgħod tal-port naturalment jgħod għall-portijiet ukoll. Rigward il-sitwazzjoni tal-wage supplement, it-target sal-lum jibqa' dak ta' Settembru ta' din is-sena. Għaliex qed ngħidu hekk? Għaliex aħna konvinti illi bil-wage supplement li qegħdin nagħtu llum bil-bqija dan il-pakkett finanzjarju sħiħ ta' 900 miljun euro qed nitkellmu hawnhekk ċifra li hija waħda massiva. Aħna stajna morna tajna żidiet illi huma
tenwi li huma baxxi jew li jkunu nofsajran nsejħilhom jiena madna le. Ejja ħamorru għal xi ħaġa li hija ambizzjuża biex naraw u niżguraw li l-ekonomija tagħna taħrab tiġri l qudiem. U s-sentiment u dak li qed naraw quddiem għajnejna huwa wieħed ta' fiduċja sħiħa kemm min-negozji tagħna, nsemmi s-settur tal-kostruzzjoni. Ħallulna b'mod ċar salvajna eluf ta' konvenji li kienu pendenti li kieku ma għamilniex din il-miżura aggressiva. Konna din naraw trend fil-pajis illi kellek ċaqliqa fejn nies bdew jippruvaw joħorġu mill-konvenji għal raġuni jew oħra f'daqqa waħda mal-moment li xandarna nhar it-tnejn u għada filgħodu l-ewwel ħaġa se jiġi publikat l-avviż legali, kif xħabbarna l-miżura, it-trend inqalbet mill-lum għal-għada. Kienet xi ħaġa li verament tagħmilek kuraġġ. L-istess jekk wieħed iħares lejn ristoranti lejn ħwienet ta' retail. Għandek sitwazzjoni fejn in-nies verament qegħdin jirrispondu, qed jirrispondu wkoll għall-konsum intern. Ma jien ma nitkellimx biss dwar dak li huwa tajjeb, ma nitkellem ukoll dwar fejn qed nara ċertu nuqqasijiet. Għandek areas bħal Sliema, San Ġiljan, areas oħrajn li letteralment qegħdin ifuru bin-negozji. Għandek il-belt li nixtieq nara aħjar għal daqstant fil-ġranet li ġejjin se nkomplu nniedu wkoll numru ta' inċentivi biex inħajru lin-nies jidħlu l-belt biex nagħmlu niffaċilitaw id-dħul tan-nies fil-belt fosthom dawk li jirrelataw miżuri li jirrelataw dwar trasport. Dan huwa l-mod kif wieħed iħares. Ja sitwazzjoni unika u tagħmel gauging tal-mod kif jevolvu l-affarijiet minn ġurnata l-oħra. Jekk issaqsinu x'qegħdin neskludu b'mod kategoriku żgur illi jkollna nestendu l-weight supplement, jiena ngħid illi nittama li le għax ma jkunx hemm bżonn. Mhux għax ma rridux inżidu ma għax in-negozji tagħna u l-impjegati tagħna jgħidulna aħna ħrabna niġru llum il-ġurnata u m'għandniex bżonn li jkun hemm weight supplement. Li hu żgur huwa tlaqna minn prinċipju wieħed li fis-7 ta' Marzu li għadda aħna għadna ma rridux li jintilfu impjiegi u li jmutu negozji. Irnexxilna, gburi li irnexxilna, u żgur maħniex se nkunu qegħdin nirtiraw support l-istess kif għamilna nhar it-tnejn li għadda f'mumenti li jkunu kruċjali. Jiena konvint li sa Settembru nerġgħu, mhux sa Settembru, diġà ħrabna niġru, sa Settembru nkomplu niġru aktar il qudiem. L-ambizzjoni tiegħi li jkollna ekonomija li tkompli tikber, inkomplu nżiedu in-numru ta' impjiegi ta' kwalità fuq kollox, mhux biss impjiegi li jkunu jagħtu income imma li jagħtu income ta' kwalità. Rigward il-frontliners ħadmu nirrikonoxxi bisħiħ il-ħidma tagħhom kif għattajjeb inti. Kellna eluf ta' persuni li taw is-servizz tagħhom, forzi tal-ordni, il-persuni li jaħdmu fil-qasam mediku. Diffiċli semmi l-kategoriji kollha kellek tant persuni li bil-mod jew ieħor kienu frontliners. U għal daqstant fil-waqt li ma kienx hemm miżura speċifika fuq individwi, kellek il-frontliners tagħna kollha illi gawdew bħal bqija tal-poplu mill-miżuri illi għamilna, però kien hemm ukoll tajjeb illi nsemmu kien hemm 5 miljun euro f'miżuri illi kienu targeted għal fost oħrajn għall-NGOs illi tant ħadmu tul il-pandemija u li sofrew telf fl-inkam tagħhom hemmhekk kellek 3 miljuni li ġew allokati għall-NGOs tagħna, kif ukoll 2 miljuni oħra li ġew allokati lid-dar tal-anzjani biex għal-ħidma kbira li jagħmlu u għal daqstant fil-waqt li wieħed ma jeskludix aktar għajnuniet, ma naturalment dan kien pakkett kellek 900 miljun li rridu jiġu imqasmin bl-iktar mod illi jilħaq l-għanijiet tal-gvern f'dan il-mument partikolari. Infakkar li dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika tfassal bażi ta' sitwazzjoni bla preċedent li pajjiżna bħal pajjiżi l-oħra tad-dinja affaċċja f'dawn l-aħħar xhur minħabba il-pandemija tal-COVID-19. Se ngħaddu issa għat-tieni u l-aħħar round ta' mistoqsijiet. Kert Sansone. Prim Ministru, forsi tiċċara ftit meta tgħid li titlaq l-emerġenza jekk tfissirx ukoll l-użu tal-maskri u x'se jitneħħaw daw ir-restrizzjonijiet fuq ristoranti bħala spazji u ammont ta' nies li jistgħu jdaħlu jekk ukoll u mhux se jitneħħu. Però inti użajt il-kelma fiduċja. U huwa tajjeb li jkollna pakkett bħal dan iffukat, però taf tajjeb daqsi li f'Settembru, Ottubru, Novembru hemm ir-rapport tal-Manival li pajjiżna jistenna. U jeżisti r-riskju hemmhekk li l-pajjiż jiġi grey listed, li huwa riskju li naħseb ħadd f'dal-pajjiż ma jixtieq li Malta tkun grey listed għaliex imbagħad hemmhekk hemm dak riperkussjonijiet ekonomiċi mod ieħor. X'qed isir min-naħa tal-gvern? Kritika li kienet saret fil-rapport tal-Manival li għandna problema fil-pulizija, li għandna nuqqas ta' prosekuzzjonijiet. Nies li jitresqu l-qorti fuq ħasil ta' flus. Jiġri daw jiġu flagged mill-FIU, però l-pulizija ma tressax. Għandna il-każijiet għaddejn il-kumpilazzjonijiet fil-każ taqtil ta' Daphne Caruana Galizia.
aħbarijiet ċokkanti li joħorġu mill-qorti. Chris Cardona għadu deputat Mexxej tal-Partit Laburista. Jissemmu nies bħal Keith Kembri li kienu f'Kastilja. Dawn huma sitwazzjonijiet li ikissru l-fiduċja u li jista' jkollhom riperkussjonijiet ekonomiċi. Se tkun qed tagħmel bi Chris Cardona? Inti sodisfatt bl-investigazzjonijiet tal-pulizija fuq nies bħal Keith Kembri? Ma nafux x'se jiġri f'dal-każijiet. Grazzi Kert. Rigward l-ewwel domanda li tirrelata ma' miżuri bħal dawk tal-użu tal-maskra social distancing, daw dejjem kienu tajb li wieħed jippuntwalizza li dawn kienu guidelines. Guidelines li huwa tajjeb li wieħed jibqa' jsegwihom jekk qed titkellem dwar l-użu ta' maskra. Nistqarri l-ewwel wieħed sibta diffiċli sakemm drajt fil-mument li tidra tiġi parti mir-rutina tiegħek ta' kuljum. Għal daqstant fil-waqt li mhux se jkun hemm l-obbligu legali kif ma kienx hemm għax daw dejjem kienu linji gwida. Tajjeb li wieħed jibqa' josservu, wieħed jibqa' jagħmel monitoring tas-sitwazzjoni u innemmel li tibqa' tkun sitwazzjoni li hija fluida u li meta jiġi l-mument li anke bħala guidelines jiġu rtirati, tista' tażel li tobdihom, tista' tażel li tgħid dawn huma guidelines u jiena nħoss li m'għandix nosserva. Huwa tajjeb però jiena rakkomandazzjoni tiegħi hija li nibqgħu nimxu ma' dawn il-guidelines għaliex jagħmlu sens fejn għandek fil-kwistjoni tal-imwejjed ta' restaurants dik naturalment imbagħad wieħed ikun qed jara kif tevolvi ma' dawn huma kollha guidelines illi saru b'mod tajjeb mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika, però llum il-ġurnata wieħed irid jarhom imbagħad fil-kuntest li aħna għandna dikjarazzjoni ta' emerġenza ta' saħħa illi qed tiġi mneħħija u għal daqstant wieħed irid jara kollox f'dak il-kuntest. Rigward Manival, priorità ta' dan il-gvern fil-ġimgħat illi ġejjin. Nistqar li jekk wieħed iħares lejn in-numru ta' prosekuzzjonijiet illi saru rigward money laundering u hemmhekk hija waħda mill-punti fejn il-Manival qiegħda tagħmel l-enfasi tagħha, min is-sodisfatt. Min is-sodisfatt għaliex jiena nemmen illi kellu jkun hemm aktar prosekuzzjonijiet f'dan ir-rigward u għal daqstant qed nistenna li malli l-Kummissarju tal-Pulizija l-ġdid jinħatar jieħu l-kariga tiegħu irid jagħmel enfasi qawwija, ħidma qawwija f'dan is-settur mhux biss illi ikomplu jsiru l-investigazzjonijiet imma wkoll li jitresqu l-persuni. Inutli jkollok investigazzjoni tajba mill-FIAU timxi fil-korp tal-Pulizija u ma jkollokx it-tressieq tal-persuni. Hemmhekk se nkun jiena mhux se nagħmel pressjoni fuq il-korp tal-Pulizija u ma nistax nagħmel dik il-pressjoni, però se nagħmel iva insistenza sħiħa fuq il-Kummissarju tal-Pulizija li nara li jkun qed jagħmel xogħol, li jkun qed jagħmel l-investigazzjonijiet kollha minn aspett ta' pulizija u li jinħarġu l-akkużi. Jinħarġu l-akkużi mingħajr ċuħ. Alla ħares niġu f'sitwazzjoni aħna li ngħidu fuq Kert inresqu akkuża u fuq Christine ma rresquwix. Jiena għalhekk għandi fiduċja sħiħa fil-Kummissarju tal-Pulizija illi huwa propost għal dik il-kariga, konvint mill-integrità, l-onestà u d-dixxiplina tiegħu, ħdimt miegħu fil-passat, kien investigatur fost oħrajn fuq diversi reati ekonomiċi, hija l-linja ta' speċjalizzazzjoni tiegħu, u għal daqstant nemmen li huwa l-persuna adattata li jmexxi l-Korp tal-Pulizija f'dan il-mument, mhux biss minħabba l-expertise li għandu ma minħabba l-serjetà u l-integrità tiegħu. Rigward il-pożizzjoni ta' Chris Cardona diġà ġejt mistoqsi darba darbtej fil-jiem li għaddew, il-pożizzjoni tiegħi tibqa' dik li kienet illi Chris Cardona huwa persuna li għandu għal qalbu l-interessi tal-Partit Laburista, konvint illi bid-deċiżjonijiet illi irrid jieħu fil-ġranet illi ġejjin u se jżomm l-interessi tal-Partit Laburista fuq quddiem se jagħmel dak li huwa meħtieġ li jsir biex l-isem tal-Partit Laburista jibqa' wieħed tajjeb kif huwa illum għal daqstant wieħed irid jara s-sitwazzjoni kif se tkun qiegħda naturalment evolvi fil-ġranet illi ġejjin. Rigward investigazzjonijiet oħrajn, kas ta' Defni Caruana Galizja l-kompilazzjoni qiegħda timxi b'ritmu tajjeb u dan huwa l-mod kif wieħed jara li qegħdin jaħdmu b'mod sodisfaċenti l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Illi verament dan huwa każ xokkanti, każ illi weġġa' lil kulħadd weġġana bħala pajjiż ukoll sodisfatt fil-mod kif qegħdin isiru l-investigazzjonijiet, però naturalment nistenna illi kull rokna ta' dik l-investigazzjoni tibqa' għaddejja kemm fuq l-erba' persuni illi bħalissa huma mresqin quddiem il-qrati tagħna rigward dan il-każ kif ukoll kwalunkwe investigazzjoni oħra li tkun meħtieġa. Għal daqstant jien nara illi il-linja ta' demarkazzjoni se tkun il-ħatra ta' Angelo Gafa
jekk naturalment jiġi approvat mill-Public Appointments Committee u hawnhekk nerġa' nagħmel appell tiegħi lill-Partit Nazzjonalista biex jipparteċipa f'dan il-proċess. Opportunità unika għall-oppożizzjoni li tagħmel grilling ta' dan il-kandidat propost u ssaqsih kwalunkwe domanda fosthom bħal dak li għamilt inti issa lili u iżjed magħhom ukoll issaqsih domandi kollha x'biħsibek tagħmel dwar persuni speċifiċi, dwar każijiet speċifiċi, x'biħsibek tagħmel dwar prosekuzzjonijiet fuq money laundering. Din hija opportunità li l-oppożizzjoni ma tistax tabdika minna u tgħid jien mhux se nattendi quddiem dan il-Kumitat Parlamentari u naħseb ikun żball kbir, mhux naħseb inkonvint li jkun żball kbir li l-oppożizzjoni tibbojkottja dan il-proċess. Min-naħa tagħna bħala gvern se nkunu qegħdin nipparteċipaw f'dak il-proċess, għamilna sensiela ta' domandi illi huma domandi diffiċli, domandi investigattivi wkoll fuq il-Kummissarju propost tal-Pulizija. Fil-mument illi jinħatar l-unika ħaġa li se jkun qed jagħmel imma ħaġa importanti ħafna l-gvern huwa li jinsisti li x-xogħol jitla' xogħol fuq investigazzjonijiet, prosekuzzjonijiet biex inġibu riżultati kollha meħtieġa biex verament f'dan il-pajjiż nuru konvinti mir rule of law, konvinti minn governanza tajba u iva konvinti li għandna nħallu l-istituzzjonijiet tagħna jaħdmu bl-aktar mod liberu. Nistieden issa lil Christine Amajra minn Net Television. Prim Ministru, ħanħu naqra spunt minn dak li għat fit tweġiba tiegħek li dwar il-reklam li għamiltullu bħala gvern. Inti ġustifikaj dan il-reklam bħala għajnuna lill-medja, bażikament. Naħseb li l-media houses kienu japprezzaw forsi għajnuna tip differenti ta' għajnuna milli l-infiq ta' flus fuq reklam tal-gvern. Xtaqt nikkjarifika wkoll dwar inti għat xi media houses li qed jippruvaw jaħolqu allarm dwar il-każi. Mis-36 każ, skużani, li hemm attiv bħalissa, mis-36 każ hemm attiv bħalissa hemm 20 li ġew irreġistrati din il-ġimgħa biss. Ġifieri wieħed forsi jrid ħares anke lejn dak l-aspett, mhux każ li nallarmaw in-nies huwa każ li ngħidu l-verità. Issa lura lejn it-tema tal-pjan ta' riġenerazzjoni. Aħna nafu li dan il-pjan pratikament ġie infassal dan il-bazuka budget kif sejjaħlu Edward Cicluna ġie infassal mill-Chief of Staff tiegħek Clyde Caruana. Imma kien hemm xi tip ta' input minnaħa ta' l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat fih u forsi anka minnaħa ta' l-ex-Ministru tal-Ekonomija, il-Deputat Mexxej tiegħek Chris Cardona, u nallaċċa wkoll naqra fuq dak li qal Kurt nistaqsi dwar il-pożizzjoni tiegħek dwar Chris Cardona. Inti lek tajt il-ġimgħa għatta kif għadt inti xi 3 darbit li qed tistenna li Chris Cardona jieħu deċiżjonijiet. Jekk ma jħodhomx hu Chris Cardona d-deċiżjonijiet, ħadd iħodhom int? Grazzi Christine. Żbaljata fejn tgħid li l-għajnuna tikkonsisti biss f'reklami. Nistiddek tistaqsi mal-management. Tajjeb, mela l-għajnuna tajjeb. Tajjeb, mela qegħdin naqblu li l-għajnuna ma tikkonsistix biss f'reklamar, imma tikkonsisti f'għajnuna diretta wkoll il-media houses. Il-prinċipju jibqa' wieħed li rridu nżommu l-media houses tagħna b'saħħithom biex ikollna mezzi tax-xandir li dejjem ikunu b'saħħithom. Meta issemmu dwar każijiet tatux, jina nappella l ejja nkunu korretti mal-verità. Ma semmux kemm fiqu persuni, ġifieri aħna meta qed nitkellmu dwar. Meta bdejna ngħidux mhux ifiqu persuni, issa qed ifiqu persuni għandna 36 active cases biss. Ma nafx l-istatistika tal-lum imma qed nitkellmu dwar sitwazzjoni li hija negliġibbli. Jiena nsemmilek nagħti eżempju ċkejken. Ir-rata ta' mortalità li kellna jekk inti tgħid jekk kienu ejja nieħdu illi dawk id-9 każijiet li kellna kienu ta' persuni infettati bil-Covid, mhux neċessarjament ta' persuni li mietu bil-Covid, ma kienu persuni neħdu dik ir-rata. Jekk wieħed jara l-istatistika ta' inċidenti li kellna ta' mortalità li kellna s-sena li għaddiet fl-istess perjodu fuq inċidenti ta' traffiku tara li hija l-istess waħda, ġifieri ejja naraw, niċċelebraw da' suċċess li kellna f'pajjiżna, il-mod brillanti kif l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna ma naqaf qatt infaħħarhom, il-mod kif irnexxielhom jikkontjenu l-imxija. Nikkumparawhom ma' kwalunkwe pajjiż ieħor. Iva kellna riżultat li kien eċċezzjonali u din hija xi ħaġa illi jirrikonoxxiha kulħadd. Rigward il-ħandu lura l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, nieħu pjaċir li llum qegħdin tirrikonoxxu li dan il-pjan kien infassal mill-kap tas-segretarjat Clyde Caruana fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru għaliex f'mument minnhom naħa tagħkom kontu qed tagħtu dimensjoni differenti li din kienet xi ħaġa li ġiet infassla mill-ex-Prim Ministru. Chris Cardona ma kellu l-ebda involviment f'dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. L-ex-Prim Ministru Joseph Muscat kien ikkontribwixxa billi ta' idejat tiegħu kif taw ħafna u ħafna persuni oħra. Aħna minn eżerċizzju
illi fost oħrajn għamilna konsultazzjoni wiesa mal-stakeholders kollha. Kamra tal-Kummerċ, il-Chamber of SMEs, ma diversi stakeholders oħra, kulħadd tal-idejat tiegħu. L-eżerċizzju koordinat flimkien Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri li dar l-stakeholders kollha ġbarna l-idejat ta' kulħadd flimkien, poġġejna madwar mejda mbagħad għadna miżuri illi huma tajbin, miżuri inqas tajbin, miżuri li ma jagħmlux sens f'dan il-kuntest. U dan l-eżerċizzju kien ġabra ta' idejat ta' persuni differenti minn diversi setturi tas-soċjetà tagħna, u mbagħad flimkien ġew ippreżentati lili u ħadd id-deċiżjoni illi kelli nieħu fejn miżuri għatti li huma fattibbli, miżuri jistgħu jsiru, miżuri se jkollhom. Kellna ħanati diskussjoni waħda li kellna fost oħrajn għandix nagħtu l-voucher jew le. Derilna li kienet miżura kruċjali u r-rispons tal-pubbliku għal din il-miżura kien wieħed li verament jagħmilek kuraġġ. Dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet. Tittieħu l-idejat ta' kulħadd, ta' kull min jista' jikkontribwixxi. Xtuża minnhom mbagħad fl-aħħar mill-aħħar għalhekk jien il-Prim Ministru id-deċiżjoni finali noħodha jiena. Diġà ġibt lil Kert, ma naħsibx li l-pożizzjoni tiegħi dwar Chris Cardona se tinbidel f'temp ta' ftit sekondi. Għadni kif weġibt lil Kert il-pożizzjoni tiegħi tibqa' kif kienet ftit tal-minuti. Ilu naturalment mi se tinbidel jiena konvint li Chris Cardona se jieħu deċiżjoni li hija meħtieġa f'dan il-mument biex jiġi salvagwardjat l-isem tajjeb li għandu l-Partit Laburista. Naturalment min bl-ebda mod qed nikkummenta dwar involviment jew nuqqas ta' involviment tiegħu f'affarijiet oħra dik hija xi ħaġa li jiena ma nistax nikkummenta dwarha l-ewwel nett għaliex m'għandi ebda informazzjoni dwarha u t-tieni nett dik hija xi ħaġa li jridu jaraw l-istituzzjonijiet tagħna u ċertament mhux jien irid noqgħod attent ħafna kif nikkummenta dwar kwalunkwe ħaġa li tista' tinfluwenza xi proċess ġudizzjarju żgur mhux se nagħmel xi kumment li b'xi mod jippreġudika l-każ ta' dak l-erba' persuni li bħalissa qegħdin jiġu indagati, anzi qegħdin jiġu proċessati dwar il-każ tal-assassinju ta' Defni Karwana Galizja dwar kwalunkwe każ ieħor del resto u għal daqstant jiena li nagħtu d-direzzjoni tal-Gvern li jrid li jara li ssir ġustizzja ma' kulħadd f'kull każ. Dan huwa Gvern li ma jħares lejn u nixtieq li dan il-messaġġ jiġi msammar, dan huwa Gvern il-kredenzjali demokratiċi u l-kredenzjali tiegħu dwar governanza tajba iva huma b'saħħithom jien beħsibni nieħu kull deċiżjoni li hija meħtieġa biex inkomplu insaħħu dawk il-kredenzjali ta' governanza tajba anka jekk ikunu jeħtieġu deċiżjonijiet li huma diffiċli. Naddu għall-aħħar mistoqsija minn Neil Camilleri di Malta Independent. Prim Ministru, minkejja l-isforzi kollha li saru biex jiġu salvagwardjati l-impjiegi, naturalment kriżi bħal din ma tistax tevita li jkun hemm ċertu telf ta' impjiegi. Infatti kellek pereżempju ftit ġranet ilu l-Malta Employers Association tajt li 17% tal-membri tagħha rrappurtaw li kellhom ikeċċu lin-nies. Għandek sitwazzjoni forsi iktar serja fejn jidħlu il-ħaddiema barranin li kienu qed jaħdmu fis-setturi tal-lukandi, tal-catering, tal-kostruzzjoni. X'qed isir jew x'se jsir biex dawn l-impjiegi jerġgħu jintrebħu lura, imma fl-istess ħin se nibqgħu f'sitwazzjoni fejn l-ekonomija tagħna il-mudell ekonomiku jibqa' wieħed li jirrikjedi 10,000, 11,000 ħaddiem barrani iktar minn sena qabel. U din nixtieq niċċara ġifieri din mhix kwistjoni ta' Maltin jew barranin imma kwistjoni ta' sostenibilità fid-dawl tad-daqs u tal-limitazzjonijiet u tal-infrastruttura tal-pajjiż. Grazzi Neil. Gburi bil-mod kif irnexxielna nikkontrollaw b'mod tajjeb ħafna r-rata tal-qatt f'pajjiżna. Filwaqt li f'pajjiżni oħra mal-mixja tal-pandemija rajna traċedja fejn jirrigwardja l-qatt. Se nsemmi naturalment pajjiżi, ma kellek pajjiżi li kellhom mijiet ta' eluf ta' persuni li tilfu l-impjieg tagħhom f'pajjiżna l-istatistika turi l-istatistika uffiċjali turi illi r-rata tal-qatt tagħna hija ferm kważi n-nofs ta' dak li kienet fl-aħħar tal-amministrazzjoni nazzjonalista fl-2013. Jiġifieri fl-eqqel ta' pandemija qawwija li laqtet lid-dinja kollha, dan il-gvern irnexxielu iżomm ir-rata ta' qatt madwar in-nofs ta' dak li kien jagħmel gvern nazzjonalista fil-bidu tal-2013 meta naturalment il-pajjiż ma kellu l-ebda pandemija. Ġifier aħna bħala gvern kapaċi noħolqu x-xogħlijiet u nippreservaw ix-xogħlijiet l-impjiegi aktar f'pandemija aktar mill-gvern nazzjonalista kien kapaċi jagħmel f'żminijiet meta ma kienx hemm pandemija. Dik hija r-realtà. Għal dak il-ftit u verament ftit Maltin għax ejja ħalli mmorru fuq l-istatistika uffiċjali.
L-istatistika uffiċjali turi, mhux ma mmorrux nagħtu din l-impressjoni żbaljata rigward il-Labour Force Survey kif prova jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni darba darbtejn tlieta. Aħna l-istatistika uffiċjali tagħna turi illi żieda fil-qatt ta' persuni Maltin u Għawċin kellna biss 1600. Dik hija l-istatistika uffiċjali. Għal dawk l-1600, anke kieku kien hemm persuna waħda biss, irridu naħsbu fih. Għamilna il-COVID wage supplement ta' 800 euro fix-xahar illi huwa saħansitra kif għedt aktar qabel iżjed mill-paga minima nazzjonali. Minix kuntent xorta waħda jiena rrid nara li kull persuna li tilfet ix-xogħol tagħha terġa' ssib impjieg li jkun wieħed diċenti għaliha u għall-familja tagħha filwaqt li nkomplu nżidu l-impjiegi tagħna. U għalhekk huwa importanti li nkunu fattwali, mhuwiex minnu li aħna għandna 11,000 persuna qiegħda f'pajjiżna, il-numru korrett huwa dak ta' persuni li jinsabu jirreġistraw huwa dak ta' ftit anqas minn 4,400, importanti li nkunu fattwali f'dawn in-numri. Numru minnhom jikkonsisti f'persuni ta' nazzjonalità barranija, mhux qed ngħid li huma nqas mill-Maltin jew mill-Għawċin, ma tajjeb li nkunu fattwali. Il-bidla li kellna aħna f'ħaddiema Maltin u Għawċin hija biss ta' 1600. Dak huwa l-punt li importanti immens illi wieħed jiċċaraħ. Xorta waħda rridu narġgħu naħdmu biex inkomplu nżidu l-impjiegi tagħna jekk issaqsin il-mudell ekonomiku li se nimxu għalih fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin, il-prijorità f'dan il-mument hija li nerġgħu inqajmu l-ekonomija tagħna, li nħarsu li nimlew lill-lukandi tagħna, r-restaurants tagħna kif sodisfatt qed naraw sinjali tajbin ħafna f'dak li huwa fil-catering business. Settur ta' proprjetà li jibqa' wieħed robust u b'saħħtu kif baqa' għaddej f'dawn l-aħħar ġimgħat ukoll. U naturalment biex jinħadem ix-xogħol hemm bżonn il-ħaddiema fl-aħħar mill-aħħar, però dan jibqa' gvern ta' ruħ soċjalista li jħares lejn priorità li l-ħaddiema tagħna ikollhom għajxin diċenti, li jkollhom pagi li jkunu commensurate, li jkunu jikkumparaw tajjeb għax-xogħol illi wieħed qiegħed jagħmel biex fl-aħħar mill-aħħar il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna tibqa' tiela il fuq. Grazzi lill-ġurnalisti Kert, Christine u Neil. Prim Ministru, nistiednek biex tagħmel il-kummenti konklusivi tiegħek. Grazzi li grazzi Sinjuri, verament ħadd pjaċir nitkellem magħkom dalodu, kienet l-ewwel okkażjoni ta' din ix-xorta żgur mhux se tkun l-aħħar waħda li nerġa' nagħmel dak l-appell li għamilt fil-bidu illi kemm huwa importanti li jkollna midja robusta f'pajjiżna illi tibqa' tagħmel l-iskrutinju illi huwa meħtieġ ta' kull politiku tal-mod kif iġib ruħu tar-riżultati illi qiegħed jagħti fuq kollox midja li tiskrutinizza l-ħidma tal-gvern ukoll. Illum sodisfatt illi verament qed naraw għada aħjar mill-lum, pitada li huwa aħjar minn għada, u qed ngħixu mument illi verament huwa sabiħ wara 3 xhur illi kien hemm ħafna fejraw tiħil qalb, illum qegħdin naraw id-dawl, qegħdin naraw dawl li huwa b'saħħtu ħafna l-futur ta' pajjiżna, ejja ħalli flimkien inkomplu naħdmu kif ħdimna f'dawn l-aħħar 3 xhur f'spirtu ta' għaqda nazzjonali, fi spirtu fejn verament inħobbu lil Malta, fejn inħobbu lil Għawdex, verament nemmen li hemm futur sabiħ għal Maltin u l-Għawċin kollha. Kuraġġ flimkien, kuraġġ, tama u fiduċja. Grazzi lilek, Prim Ministru, grazzi għal darbohla lill-ġurnalisti kollha, grazzi lilkom kollha li segwejtu din ix-xandira diretta jimma fadalli xejn ħlief nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nixtieqilkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb insellmilkom.